Matul il-jum tat-Tlieta bdew jiġdu s-66 immigrant li ġew salvati mis-suldati tal-forzi armati ta' Malta quddiem l-inkjesta maġisterjali. L-immigranti bdew jiġdu wieħed fiċ-Ċentru tad-Detenzjoni ta' Ħal Safi quddiem l-espert tal-Qorti Lennox Vella u uffiċjali tal-korp tal-pulizija. Intant tal-ħabta tal-10:30 ta' filgħodu der ħireġ mill-qorti l-eks Chief of Staff tal-eks Ministru Austin Gatt, Manuel Delia u l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Borg Olivier. Nifhmu li Manuel Delia kien il-qorti għax kien imissu jixed fl-inkjesta ju jippreżenta dokumenti tal-allegazzjonijiet li għamel fuq il-blok tiegħu quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud li der diħel il-qorti filgħodu. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-ġustizzja Jixhdu fetaħ kwerela kontra s-suldati u akkużhom b'attentat taqtil tal-immigranti. L-inkjesta maġisterjali titmexxa mill-Maġistrat Joe Mifsud flimkien mal-esperti tal-inkjesta mqabbda mill-qorti Martin Lennox Vella, Richard Sladen, Marisa Mifsud u Andrea Xkembri Wismajer.